kbira tad-dinja sewwa immorru lejn Għawdex u magħna nilqgħu lill-President l-Avukat Michael Caruana u l-Sur Mast Colin u ħammorru Victoria Għawdex għax propju nhar is-Sibt 15 ta' Ġunju fid-9 ta' filgħaxija Leone Goes Pop. Din mhix l-ewwel darba imma hija s-sitt edizzjoni. Ħanibdew minn Michael għal xiex tħossu li magħrufin għall-opri, magħrufin għall-affarijiet oħra, però tħossu li tridu tagħmlu dal-kunċert interessanti Leone Goes Pop. Dħaltu l-element klassiku mal-pop. Aħna bħala soċjetà dejjem minna li rridu nkunu dejjem dinamiċi, rridu naraw li nħarsu dejjem il-qudiem. Fil-fatt is-sena qegħdin niċċelebraw il-150 sena, il-150 anniversarju mit-twaqqif tal-banda Leone, li kienet it-twaqqif tal-ewwel banda ġewwa Għawdex. U naturalment is-soċjetà f'dawn l-istorja tagħha ta' 150 sena dejjem kellha involviment soċjali u kulturali li kellu impatt fuq il-ħajja ġewwa Għawdex. U nista' ngħid li s-soċjetà bid-diriġenti kollha u bis-sur Mastrijiet kollha li kellha dejjem ħarsu l-qudiem biex jaraw kif nistgħu noħolqu attivitajiet ġodda u ambjenti ġodda illi nkunu konformi u nkunu għaddejjin mal-medda ta' snin u dejjem nirrinnovaw lilna nfusna. Għalhekk aħna nipprovaw dejjem noħolqu xi ħaġa ġdida. Fil-fatt jekk wieħed jinnota il-ħajja ta' 150 sena ta' storja li kellha s-soċjetà bidlet diversi postijiet is-sede tagħha l-Każini. Illum niftaħru li għandna l-akbar teatru tal-opera ġewwa pajjiżna sar fenomenu dan illi s-soċjetà li tradizzjonalment marbuta ma' banda illum qed toffri dan l-ispazju hekk prestiġjuż u fuq livelli ta' operistiċi fejn aħna nattiraw l-akbar kantanti bażikament li jeżistu fid-dinja llum. U dan qegħdin nagħmluh għaliex inħossu illi dan għandu jkun il-kontribut tagħna lejn is-soċjetà. Illum qed naraw anke din il-possibilità li mmorru pop, ilna 6 snin inrawmu din l-attività, nista' ngħid illi llum irnexxielna nibnu anke isem magħha din u iva l-soċjetà tagħna naħseb li għandha tkun miftuħa għal diversi ġeneri ta' mużika u naħseb li dan huwa l-way forward li s-soċjetà għandha tħares il-qudiem. Fatt forsi il-maestru jistgħina idea ta' x'nistennew. Mela, x'ħan nistennew? Nistennew affarijiet billi simili ta' li preżentajna fil-passat, ġifieri. Numbers fil-banda biss, medleys fil-banda biss, tipo ABBA, Beatles, etc. li jkunu impenjattivi sew fuq l-element bandistiku. Imbagħad għandna numbers oħra fejn għandna il-singers magħna, dis-sena għandna line-up qawwija, għandna il-Kevin Borg, Chiara, għandna Element Awċi, Deborah C. ukoll, u mbagħad għandna il-guest of honor li huwa il-personalità tal-mument li huwa Gianluca Bezzina li ħajjagħmel special appearance. Issa, kif kon qed ngħid, l-element u l-parteċipazzjoni qawwija tal-banda anke per se u importanti u ninsistu li jkollna dejjem ftit ammont ta' xogħol sostanzjali fuq il-banda biss. Ovvjament dan huwa impenjattiv ħafna, mhux faċli, iżjed faċli ddoq numbers li takkumpanja singers biss, pereżempju, imma dan tina ċertu anki impatt u ċertu entużjażmu. Hawnhekk nirrapportana biex nirringrazzja l-bandisti kollha u anki il-production team issa naċċenna li illi jaħdmu biskieħ biex inkunu nitellgħu dal-prodott. Għaliex semmet il-production team? Għaliex aħna ma nagħmlux kunċert mużikali biss. Animawh, kif qed naraw appuntu kif qed naraw fil-da, nippruvaw li noħolqu spettaklu, aħna nħobbu ngħidulu iżjed show iktar milli kunċert, fis-sens li jkun hemm diversi elementi, sija umoristiċi, sija momenti ta' partecipazzjoni. L-element tal-banda jibqa' hemmhekk u ma tittrasformawx ruħkom f'orkestra illi normalment naraw fuq il-televiżjoni towek, il-ħoss tal-banda jibqa'. Il-ħoss tal-banda jibqa' aħna nżidu rhythm section mal-banda tradizzjonali, però anki kif qed taraw
l-impostazzjoni tal-banda nbidluha mill-istil tradizzjonali. U dan għaliex għax inħossu li jgħin aħjar fil-ħoss u anki kif is-sections jibbilanċaw ma' xulxin. Naturalment, din xi ħaġa importanti ħafna meta qed indoqqu dal-ġeneru ta' mużika. Ġeneru ta' mużika fejn il-banda trid tkun iktar flessibbli, iktar attiva with the inverted commas u anki wkoll int ma tistax iddoq biex inkun daqsxejn riġidu ngħid il-kelma stiff bħalma qed iddoq ċertu ġeneru ieħor u allura dan ikun jirrikjedi anke ċertu preparazzjoni speċifika. Llum nieħu pjaċir ngħid li b'dan mod li ħloqna u llum oħrajn qed imorru f'din linja wkoll, naħseb li qed nagħmlu dimensjoni ġdida lir-rwol tal-banet f'pajjiżna. Jiena nemmen li ma stajniex nibqgħu sejrin bl-istil tradizzjonali biss. Sija li l-banda nirrestrinġu għal marċi tal-festa biss. U anki il-kunċerti tradizzjonalment klassiċi illi irridu ngħidu kif inhi ċertu repertorju mhuwiex l-aħjar repertorju għall-banda. F'dan repertorju qed naraw li anki l-banda tradizzjonali li ftit irtokki l-ewwel hemm jirnexxiela jkollha impatt u impatt qawwi mużikalment. Mela Maestro, ħankomplu naqra mal-President ukoll minħabba li għalkemm ħajkun hemm is-serata ewlenija tal-15 ta' Ġunju din fil-Pjazza Indipendenza Victoria. Però se jkun hemm performance oħra Marsa l-Forn, ġifieri hemmhekk għandek element differenti, element anka xenarju differenti, ġifieri jekk ikun it-temp jippermetti hemmhekk mill-isbaħ, ġifieri għejdilna ftit dinha ħadkun fit-23 ta' Lulju. Aħna ħloqna din l-attività fuq żewġ binarji biex aħna nagħmlu waħda r-Rabat u l-oħra Marsa l-Forn. Aħna nemmnu illi r-rwol tas-soċjetà tagħna irid ikun kontributorju fis-sens illi aħna rridu naraw illi kif aħna nistgħu ngħinu lill-pajjiż tagħna lill-Għawdex tajjeb biex jiġi promossa aħjar anke għat-turisti. Fil-fatt l-idea li morru Marsa l-Forn hija iktar marbuta biex aħna nagħtu dan is-sens ta' kontribuzzjoni nazzjonali. Aħna nemmnu illi soċjetà tagħna ssib ħafna appoġġ mill-gvern u għaldaqstant aħna rridu nirreċiprokaw. U naħseb dan huwa l-isbaħ mod kif aħna bħala soċjetà tal-banda li kif qed tajjeb il-qalb hija l-banda minn hemm nitilqu u dejjem nibqgħu marbutin mal-banda, però l-istili jridu jkunu differenti. U hawnhekk aħna qegħdin naraw illi dawn il-kunċerti li qegħdin nagħmlu Marsa l-Forn illi ikunu assistiti minn eluf kbar ta' nies, ġifieri aħna normalment nagħmluh fil-menqa ħalli nkunu daqsxejn protetti minħabba l-elementi. Però il-menqa letteralment tkun imballata sa nofs il-port ta' Marsa l-Forn bin-nies. Allura dana naħseb li iva għandna l-obbligu nħossuna fit-dmir li nagħmlu. Grazzi ħafna ħin spiċċalna, nirringrazzjalkom tal-li ġejtu mill-bot anke biex tagħtuna dan din l-informazzjoni.